Din is-sena l-programm tagħna huwa iktar speċjali għax qed nagħlqu 25 sena, ġifieri Spazju Kreattiv tagħlaq 25 sena minn meta beda. Il-minuta tibda issa. Daniel Azzopardi, direttur artistiku ta' Spazju Kreattiv. Daniel, meta ddeċidejt li rrid tibni l-karriera tiegħek fil-qasam kreattiv? Meta wasalt 15-16 sena hemmhekk bdejt ngħid isma' ħanoħu iktar it-teatru bis-serjetà u involvejt ruħi iktar fi proġetti, studjajt barra, ħdimt barra. The rest is history kif jgħidu. X'tista' tgħidilna fuq ix-xogħlijiet li għadhom ġejjin fi Spazju Kreattiv f'dan l-istaġun? Spazju Kreattiv tagħlaq 25 sena minn meta beda, għandna l-fuq minn 550 avveniment differenti. Il-programm huwa vast, dak huwa n-natura ta' Spazju Kreattiv. Għandna proġetti li jitkellmu fuq suġġetti li mhumiex faċli, imma li l-arti nemmen li hija element fundamentali biex toħloq konverzazzjoni diplomatika fuq elementi ta' perspettivi differenti u it-teatru u l-arti viżiva, il-film. Dawn l-elementi kollha li għandna l-win differenti li għandna fil-programm joffru dik il-ħaġa.